Il-ġimgħa komplet il-kumpilazzjoni brabta mal-assassinju ta' Defne Karwana Galizja fejn id-diviża ta' Yorgen Fenech oġġezzjonata għal preżentazzjoni ta' data tal-Europol anki jekk l-espert temm il-kompitu tiegħu minkejja dan l-avukati ta' Fenech talbu biex il-kap tas-Servizzi tas-Sigurtà ta' Malta jixhed fis-seduta li jmiss għax iridu jkunu jafu min ġie ttepjat waqt l-investigazzjonijiet. Fil-qorti ġew ippreżentati wkoll numru ta' DVDs bħala parti mill-kumpilazzjoni li għaddejja bħalissa brabta ma' dan l-assassinju dan hekk kif il-ġimgħa l-Maġistrat Rachel Montebello komplet tisma' il-provi fil-konfront ta' Fenech li jinsab akkużat b'dan il-qtil. L-espert tal-IT Alvin Cardona xed li ċertu partijiet ta' DVDs kienu bla sound u ġew iċċensurati. Cardona stqar li huma biddel xejn mill-kontenut iżda qatta biss il-ħalq tal-individwi fejn kien mitlub jagħmel hekk. Dawn huma DVDs bi provi li kien ressa il-middleman Melvin Tewma u li hu kien ingħata l-kompitu li jnaddaf l-awdjo tagħhom. Apparti l-espert tal-IT xedu wkoll żewġ persuni li għamlu transkript ta' 8 recordings ta' Melvin Tewma illi nstabu f'pendrive. Fis-seduta xedu wkoll 3 psikjatri li analizzaw l-istat tas-saħħa mentali ta' Tewma. It-testimonjanza tagħhom ma setax tkun irrappurtata mill-ġurnalisti fuq ordni tal-qorti. Tul ix-xhieda s-Superintendent Kit Arnos qal li l-eks uffiċjal tal-Pulizija Mario Tonna u l-eks kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar qatt ma ġew ikkunsidrati bħala persuni ta' interess fl-investigazzjoni tal-qtil. L-ispettur jgħid li m'għandux informazzjoni dwar phone tapping min-naħa tas-servizzi tas-sigurtà. Il-kumpilazzjoni se tkompli fit-28 ta' Diċembru li ġej fl-10 ta' filgħodu.